Persuna ttestjat negattiv għall-Coronavirus wara li ddaħħlet l-isptar Mater Dei b'sintomi respiratorji. Dan qalitu s-Supretendent tas-saħħa pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, li spjegat ukoll kif f'Mater Dei jittieħdu l-miżuri kollha biex jiġi aċċertat li l-pazjent ma kienx infettat bil-Coronavirus. Waqt seminar għall-professjonisti tal-kura tas-saħħa, il-Professur Gauci spjegat li bħalissa għaddej taħriġ intensiv dwar il-Coronavirus. Qalet li l-professjonisti għandhom ikunu jafu dwar x'għandu jsir f'każ li dan il-virus jidħol pajjiżna. Dwar dan il-virus li beda fiċ-Ċina, s-Supretendent tas-saħħa pubblika appellat għal passi sempliċi iżda importanti. Bħalissa ħafna viruses iduru madwarna lura għandna nieħdu l-mezzi kollha meħtieġa biex nevitaw li jinfirxu. Min ikun ma jiflaħx mhux biss minħabba l-coronavirus imma għandu ma jmurx għax-xogħol u l-itfal ma nibgħatuhomx l-iskola. Importanti ħafna wkoll li wieħed juża l-ħasil tal-idejn għaliex dan huwa l-aħjar mezz li inti tista' tevita li jkun hemm l-infezzjonijiet u jekk persuna xorta beħsibu jisifer, importanti ħafna li nevitaw postijiet fejn hemm l-iffullar. F'kuntest li Malta qed tħejji ruħha bħala pajjiż parti mid-dinja li fih jista' jidħol dan il-virus, il-Professur Gauci saħqet li l-pazjenti li jkunu suspettati li laqtu l-coronavirus jiġu iżolati u skrinjati. Hija assigurat li l-awtoritajiet tas-saħħa qed ikunu b'sebgħinejn fuq persuni partikolarment ġejjin miċ-Ċina. Waqt dan is-seminar tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari Deo Debattista li fisser kif is-Suppretendenza tas-Saħħa Pubblika, l-awtoritajiet tas-saħħa u t-taqsima dwar l-intelligenza u l-aċċess tal-mediċini fih dan l-awtorità dwar il-mediċini qegħdin jaħdmu f'sinerġija biex jiżguraw rispons xieraq u sostnut għal żviluppi fl-emerġenza tal-coronavirus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.